Bżonn bidla fil-ħsieb tal-mudell ekonomiku għaliex ma nistgħux nibqgħu niddependu fuq l-importazzjoni tal-ħaddiema barranin, iżda għandna nħarsu fuq it-titjib tal-produttività. Saħaq dan David Patch, partner tal-KPMG waqt konferenza tal-Malta Business Network organizzata fil-jiem li għaddew fejn sostna li fil-waqt li huwa minnu li l-ekonomija Maltija preżentament hija fost l-aħjar fl-Ewropa insista li l-prosperità fil-ġejjieni ċertament ma tiddependix minn headlines u numri bombastiċi. Dan sostnieh quddiem id-Deputat Prim Ministru Ian Borg fejn wissa illi il-modell ekonomiku preżenti huwa bbażat fuq l-importazzjoni tal-ħaddiema u mhux fuq il-produttività jew GDP per capita u għalhekk hemm bżonn ta' bidla fil-ħsieb. David Patch kompla billi stqarr illi l-kapitali istituzzjonali, soċjali u dak tal-ħsieb irridu ikunu l-aktar assi importanti għal pajjiż biex jeħduna f'dan il-perjodu ta' tranzizzjoni tant importanti. Intant, Ellen Borg, kap eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta semma kif fis-settur tat-turiżmu f'pajjiżna u bżonn ta' benchmark li jkun fuq l-istil tal-Michelin. Dan kif insista li jeħtieġu indikaturi li jkejlu l-esperjenza tat-turist li lim minn numri la darba rridu nikbru aktar. Borg sostna li l-pajjiż ma jistax jibqa' jiċċelebra l-volum moli ta' turisti iżda issa rridu nifokaw fuq l-esperjenza tat-turist mill-ewwel passi fl-ajruport sal-infrastruttura u s-settur kulturali f'pajjiżna. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borg min-naħa tiegħu ħabbar il-ftuħ tal-kampus tal-ITS f'Xangaj fiċ-Ċina.